Il-Viżjoni 2050 għandha tindirizza b'urġenza id-drittijiet ta' ħafna ħaddiema f'Malta li mhux qed ilaħqu mal-ħajja u mhux iwasslu sal-aħħar tax-xahar. Tan apparti il-problema ta' housing affordabbli. Kien dan l-appell li għamel l-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna waqt laqa mal-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri li preżenta dokument ta' konsultazzjoni dwar il-Viżjoni Malta 2050. L-Arċisqof laqa l-enfasi li l-Viżjoni qed tagħmel fuq il-kwalità tal-ħajja u saħaq li sabiex jintlaħaq dan il-għan hemm bżonn ta' miżuri soċjali konkreti. Irrimarka li waħda mill-isfidi ewlenin taż-żgħażagħ f'Malta li l-kwalità tal-ħajja kif inhi bħalissa tixxekkilhom milli jibnu familja f'dar li jistgħu jaffordjaw. U tkellem dwar l-ingwaljanzi fil-pagi u kif il-pensjoni u l-paga ta' ħafna nies f'Malta jidaqs kemm jiġu mħallsa xi individwi f'ġurnata waħda biss. Semma wkoll il-kriżi demografika serja li qed jaffaċċja l-pajjiż bir-rata baxxa ta' fertilità qed thedded il-kontinwità kulturali u s-sostenibilità tas-soċjetà Maltija. Dawn kollha sostna l-Arċisqof huma fatturi li qed jikkontribwixxu għal aktar tensjoni fis-soċjetà. L-Arċisqof Charles Scicluna qal li l-Viżjoni 2050 għandha tieħossib il-koppji żgħażagħ u tkun strument ta' tama u tagħti risposta għad-diffikultajiet li qed tħabbat wiċċa magħhom is-soċjetà Maltija. Dan fil-waqt li tenna li l-Knisja hija impenjata tkompli tgħin lill-Istat għal kwalità ta' ħajja aħjar b'mod partikolari fejn tidħol id-dinjità tal-bniedem. Preżenti għal din il-laqa kien hemm l-Isqof Awżiljarju Joseph Galjakurmi, is-Segretarju Amministrattiv tal-Arċidjoċesi Michael Paceros, il-Vigarju Episkopali għal Koordinament Pastorali Dur Andrej Zerafa u l-President tal-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi Daniel Darmanin.